F'pajjiżna jinħass ottimizmu qawwi lejn dak li l-Gvern qiegħed iwettaq kemm fil-preżent u anke għall-futur. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat huwa jindirizza il-Kungress Reġjonali f'Għawdex. Iżda n-nies jemmnu illi pajjiżna ħajkun u ħajbqa' jkun aħjar. Fejn in-nies huma ottimisti dwar il-futur tagħhom personali, tal-familji tagħhom, kif ukoll ta' pajjiżna. Spjega li l-Gvern beda b'miżuri immedjati bilan li r-rota Awċija tibda ddur. Fost dawn kien hemm inizjattivi biex iktar nies iżuru Għawdex. Il-Prim Ministru qal li r-riżultati qed juru li t-turiżmu f'Għawdex qed ikun suċċess. Sal-aħħar ta' din is-sena se jkunu ntlaħqu l-1,000,000 bed night f'lukandi Għawċin. It-tema tal-Kungress kienet Għawdex priorità u brabta ma' dan il-Prim Ministru spjega x'wassal biex jinġibed film f'Għawdex għall-ewwel darba. Kienet kwestjoni li hemm rieda politika min-naħa tal-Gvern li Għawdex doesn't play second fiddle. Ġifieri li Għawdex mhux xi ħaġa taż-żejjed u tan-nieqes imma li jkun priorità. Il-Gvern ikkonvinċa lil produtturi li Għawdex kapaċi joffri dak li huma kienu qed jitolbu għalih u din m'għandix tkun opportunità ta' darba. Il-Prim Ministru qal il-Gvern mhux se joqgħod jilmenta fuq x'ħalla l-Gvern ta' qabel. Qiegħed hawnhekk biex ngħidilkom kien hemm problemi imma aħna għandna s-soluzzjonijiet. U s-soluzzjonijiet qegħdin jitwettqu. Qed issir ħidma biex Għawdex ikun iktar aċċessibbli permezz ta' terminal tal-cruise liners, airstrip, cable link kif ukoll pont bejn iż-żewġ gżejjer. €1,000,000 kienu ddedikati għall-itranġar tal-iskejjel Għawċin. Sar ukoll tibdil fl-għażla tas-suġġetti fl-iskejjel sekondarji tal-Gvern, kif ukoll ħidma favur edukazzjoni alternattiva u l-kampus tal-MCAST.